Huwa riskju immens tagħmel investiment fil-pandemija, riskju kbir. Però mhux impossibbli. I mean, impossibbli mhux jiena onestament, jiena mhux qed niftaħar jew hekk jiena qatt ma niftaħar f'ħajti u qatt ma niftaħar, ġifieri jiena ftaħt ħwienet fil-pandemija u s'issa God bless mhux qed ngħidlek li sejjer tajb ħafna, imma ma ngergirxu. Qed tifhem imma jekk inti toqgħod attent u toqgħod bil-għaqal, jiena lija l-għaqal kollox tax-xogħol, mhux il-pandemija. I mean, ovvjament ma tistax tiftaħ kunċett li huwa totalment inti you have to go with the flow. Mela għalfejn għamilna l-food truck. Ma kenniex bżonn food truck aħna, għamilna food truck minħabba l-pandemija. Inti taqbad poġġi bil-qiegħda, taqbad karta u bajra u tikteb mela l-pandemija, mela x'inhi tagħmilna l-pandemija. Ma tistax tiftaħ ir-restorant, ma tistax tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk. Mela jekk in-nies ma tistax jiġu għandi, jien immur għand in-nies. Tifhem allura x'għamilna meta kien hemm ir-restaurants kollha magħluqin u ħadd ma jista' jagħmel xejn u kien available take away biss. U dak iż-żmien kien is-sajf u n-nies kulħadd irid imur mal-baħar għax kulħadd mhux ħajqogħdlok imsakkar id-dar. Mela aħna morna għand in-nies. Badna ħanut li jiġi l-food truck u ħadnieh man-nies. U God bless, ringrazzja l-Mulej li kien tajjeb, salvana lilna. Allora xejn mhu impossibbli li tagħmel li trid timxi mal-moda. Dak iż-żmien il-moda kienet il-pandemija, meta kien kollox magħluq. Mela ħax għamilna mxejna mal-moda. Jekk illum moda li għaw ħafna jenna fl-laħam egzotik jew sushi, ivvinta xi ħaġa li dak il-ħin in-nies. Allura xejn impossibbli. L-importanti tagħmel dejjem toħroġ b'idea, titpoġġi bil-qiegħda, tagħmel sija waħdek ġo kamra, karta u bajro, qas laptop jew computer xejn. Karta u bajro, għax meta tikteb il-moħħ iktar milli tittajpja, hekk nara jiena. Fil-pandemija kieku ma kienx id-delivery aħna konna nieħdu daqqa inkredibbli jew. Ġifieri d-delivery salvatna bil-Malti, salvatna totalment. Ġifieri mhux id-delivery biss, għena ħafna l-gvern ukoll, għax ovvjament kien hemm il-wage supplements u dawn l-affarijiet l-oħra. Ġifieri kien hemm naqra għajnuna minn kullhom kien, imma d-delivery kienet kulħadd anke l-aqwa restaurants ta' Malta li kienu fine dining da jagħmlu delivery. Ġifieri that's the only resource of income.